Matul is-sena li għaddiet il-Gvern irreġistra surplus ta' aktar minn 235 miljun euro. Dan wara li fl-aħħar 3 xhur tas-sena il-Gvern spiċċa minn fuq b'aktar minn 18 miljun euro. ċifri maħruġa fl-istess jum mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat juru li matul is-sena li għaddiet Malta u l-Ġermanja kellhom it-tieni l-ogħla surplus fil-finanzi tal-Gvern fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Miċ-ċifru uffiċjali maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika skont l-obbligi ta' Maastricht li jgħoddu għal pajjiżi kollha taż-żona euro joħroġ li s-surplus ta' Malta kien ekwivalenti għal 1.9% tal-prodott domestiku gross. Dan meta r-regoli Ewropej jobbligaw lil pajjiżi msieħba fiż-żona euro ma jkollhomx żbilanċ ta' aktar minn 3% u d-dejn pubbliku ma jaqbis is-60%. Fil-fatt miċ-ċifri finanzjari mibgħuta lill-Unjoni Ewropea skont l-obbligi Ewropej joħroġ li sa l-aħħar tas-sena li għaddiet il-livell tad-dejn ta' pajjiżna kien ferm aħjar minn dak li jesiġu ir-regoli tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt matul is-sena li għaddiet id-dejn ta' Malta niżel għal 45.8% tal-prodott domestiku gross. Fil-fatt matul is-sena l-oħra id-dejn ta' Malta naqas b'41 miljun euro. Ir-rekord amministrattiv tat-Teżor juri wkoll li fit-tieni kwart ta' din is-sena il-Gvern għamel surplus ta' 17 miljun u 700,000 euro. Iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li bejn April u Ġunju id-dħul tal-Gvern żdied bi kważi 9 miljun euro. Miċ-ċifri joħroġ ukoll il-garanzija tal-Gvern sal-aħħar ta' Ġunju li għadda naqsu bi 8 miljun u 500,000 euro meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena l-oħra. Intant miċ-ċifri tal-NSO jirriżulta wkoll li 30 euro minn kull 100 li nefaq il-Gvern is-sena l-oħra marret f'salari, 26 euro għal benefiċċji soċjali, 18 euro għal xiri ta' oġġetti u servizzi u 8 euro għall-investiment. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.